National Lottery PLC rċivew il-liċenzja għal 10 snin li ġejjin biex tirregola u tkun ta' supervizjoni għall-lob kollu f'pajjiżna. Dan se jsir biex jisgura li l-Lotterija Nazzjonali titħaddem fl-ogħla livell ta' standards. Din is-sena storika hekk kif l-ewwel darba li l-lotteriji se jkunu fidejn kumpanija Maltija imħaddma minn ħaddiema Maltin. F'diskors li sar mill-kap eżekuttiv tan-National Lottery, Johan Schembri, intqal li huma qed jimpenjaw ruħhom għal 125 miljun euro f'investiment. Fost l-oħrajn huma se jkunu responsabbli għall-lob popolari, il-Lottu u Super 5. L-operaturi se jkunu jistgħu jintroduċu l-lob ġdid f'pajjiżna biex jiżdied mal-lista ta' lob offrut. Għal-aħħar kważi 20 sena din il-liċenzja kienet għand Malt Co Lotteries. L-Awtorità Maltija tal-lob kienet waqfet fl-2004 blan li tissorvelja prodott ta' kwalità, livell għoli u servizz eċċellenti.